L-Amerikani għandhom kelma għal kull ittra illi fija il-kelma fear. U jgħidu false expectations appearing real. Mela il-bizna normalment dak li tkun, kemm il-darba inti ħsib xi ħaġa illi tibża li ħassir u fil-verità di ma ssir qatt. U tgħid imnalla, l-ħares isir kollox kull ma nibża. Imma jekk tinnota qisek il-maġġor parti kbira ħafna ta' dawk il-biżat tiegħek mhumiex verità. U fil-fitness avolja mhumiex affarijiet daqshekk ta' ħajja u mewt, għandna ħafna biżat ukoll. Ħafna nisa jibżaw illi malli jaqbdu l-weights ħajsiru jinbinew qishom raġel. Ħafna nisa jibżaw illi pereżempju jridu jbatu l-ġuħ biex joqżu. Ħafna nisa jibżaw illi jekk ma jagħmluwiex ta' kuljum jekk ifallu naqra darba session pereżempju l-aħħar tad-dinja. Jew jekk għaddik il-biċċa ċikkulata, skuż il-Malti fottit li kollox. Dawn ma kollha biżat illi mhumiex ibbażati fuq ir-realtà. Allura aqbad dawn l-erba' biżat illi għandek u dawwarhom f'enerġija. Għajt dik il-biża li qed inħoss jiena mhux se nipprova noqgħod ngħid ma nibżax għax il-moħħu aktar kompless minn hekk, mhux ħatajdlu tibżax u qisu għaddielek ta'. Da bħal meta dak li jkun tgħidlu taħsibx fil-jum abjad, daw ħaġa ħad f'moħħu il-jum abjad. Ġifieri mhux kemm nisfurzaw lil nafusna, kemm l-affarijiet nirraġunawhom. Mela jiena ħanipprova ngħidlek hekk illum. Ħalli dik il-biża forsi tfakrek u forsi tik iktar enerġija biex tibqa' għaddejja. Imma tħallix illi twaqfek. Mela anke jekk dik il-biża pereżempju tħossha illi ibbalz matek, tħossok isek kibes biex tiċċaqlaq minn fuq dak is-siġġu għax isu għaddejjin ħafna ħsibijiet minn ġo fik u inkwitat u ansjus, dak huwa ċertifikat illi minkejja hija tqila iktar minn qatt qabel għandek bżonn tqum minn hemm. Tajjeb, ħalli għadik is-servizzi tal-ejma wkoll u ħalli għadik tfakrek illi jisma' jien għandi bżonn niċċaqlaq jew jien għandi bżonn nieqaf pereżempju minn dak li kelli qed niekol. Vija u va, ħalli l-biża' tgħalmek u mhux il-biża' twaqfek. Niltaqgħu.